Is-sibt filgħaxija tellet b'suċċess edizzjoni oħra tal-August Moonball taħt il-patroċinju tal-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono, serata annwali li ssir bris il-Malta Community Chest Fund. Aktar minn 600 persuna gawdew din il-lejla mill-isbaħ li kienet tinkludi ikel u xorb tal-ola kwalità, kif ukoll spettaklu mill-banda tal-Forzi Armati ta' Malta, il-Big Band Brothers, l-Ingwardja u l-Jada Dance Company sassijat bikrin tal-ħadd filgħodu. Il-President ta' Malta ringrazzjat lil daw kollha li attendew kif ukoll il-Kumitat Organizzattiv tal-August Moonball immexxi mill-Markeżin Daniel Depreti Testaferrata għall-organizzazzjoni u lill-entitajiet governattivi u privati kollha li appoġġjaw l-edizzjoni ta' din is-sena. Il-President ta' Malta fakret li l-ballu jimmarka attività ewlenija fil-kalendarju tal-Malta Community Chest Fund u l-ħminnu u vitali biex din l-entità tkompli taqdi l-missjoni tagħha li tgħin lil dawk kollha li jirrikorru għandha matul is-sena. Preżenti għal din l-attività fil-Verdala kien hemm ukoll il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borg flimkien ma' Sara.